Joe Farrugia, direttur ġenerali tal-MEA. L-assoċjazzjoni mill-bidu uriet ir-riservi tagħha dwar din l-iskema u wara il-vot tal-bieraħ li kien vot qawwa ħafna, ir-riservi tagħna komplew jiżdiedu. Naħseb illi għandu jkun hemm konsiderazzjoni ta' dawn l-iżviluppi u kemm jista' jkun nerġgħu naħdmu biex ikun hemm xi tip ta' konsens politiku, konsens ma' nimsieħba soċjali. Paul Buġejja, l-President tal-MHRA. L-ideali travel community fejn fuq livell nazzjonali. Irridu nħarsu lejn responsabiltajiet internazzjonali tagħna wkoll. Imma f'dan mument issa il-gvern u l-oppożizzjoni għandhom responsabilità akbar. Aħna dejjem minna li wieħed għandu jiddiskuti, wieħed għandu jitkellem biex jara kif wieħed għandu jilħaq kompromess. Paula Bela, il-President tal-GRTU. Il-vot li kien hemm il-Parlament il-biera huwa vot li wieħed mhux jinnotaħ, wieħed irid itieħsib kbir. U aħna bħala GRTU jiena bħalma qatt fl-MCSD jiena tajt 3 proposti u jiena żgur li dawk it-3 proposti kieku ġew mdaħlin il-vot kien ikun differenti. Allura jien nappella l-Gvern biex jikkonsidra dawk il-proposti li tajna aħna u b'dawk il-proposti jien nemmen li l-affari tkun differenti. Josef Vella, il-Segretarju Ġenerali tal-UHM. Bħala UHM konna qegħdin ngħidu li dinja materja fejn iż-żewġ partiti politiċi importanti li jsibu l-kompromess fiha. Il-biera, ovvjament, meta aħna konna minna ċen li din tista' jkollha effett anke fuq il-politika barranija tagħna. Naħseb li dak li għedna diġà irriżulta. U dan ovvjament jallaw li ma ħalluhx ikompli jikber. Soluzzjoni jista' tinstab u tajjeb li fid-dibattitu li kien hemm fil-Parlament ikun dibattitu konverġenti fejn iż-żewġ partiti jaslu biex isibu soluzzjoni. Il-Professur Joe Bannister, il-Chairman tal-MFSA. Jiena li kommentajt biss hija li l-iskema se tagħmel il-due diligence the same level tal-MFSA u aħna ġifieri preparati ntuhom l-information kollha kif issir id-due diligence. Iżda mhux tal-istess fehma u s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Tony Zarb. Aħna nħossu li diħa tkun ġita l-Malta għal-pajjiż kif ukoll għal-ħaddiema u hekk għandna nimxu l-qudiem. L-irgveli kol siġra m'hemm xejn ħażin, però issa naħseb wasal iż-żmien